Il-kap tal-Partit Nazzjonalista Bernard Grech qal li jrid jimmodernizza u għalhekk jibdel il-mod ta' tassazzjoni ta' pajjiżna. Madankollu meta mistoqsi kif, Grech ma kienx jaf iwieġeb. F'konferenza tal-aħbarijiet biex iniedi id-dokument ta' qabel il-budget, Bernard Grech qal hekk. Il-mudell ta' tassazzjoni ta' pajjiżna jrid ikompli jiġi modernizzat sabiex il-gvern ikun jista' jiġġenera aktar dħul. Iżda mistoqsi għad-dettalji, Bernard Grech ma kienx jaf iwieġeb. Nistiednek tgħidli fejn qed illi aħna rridu nbidlu l-mudell. Minflok spjega mar lura kważi 30 sena u ma qal xejn iktar. Irridu napprezzaw anke kif kelli l-opportunità nindirizza l-konferenza tal-EY din il-ġimgħa li hu evidenti l-mudell ta' tassazzjoni ta' pajjiżna għall-inqas dak li qiegħed suppost jattira u dak li dejjem sal-lum kien jattira ħafna investiment dirett barrani. Kienu liġijiet li għadda Gvern Nazzjonalista fl-1994. Il-konferenza tal-aħbarijiet ħadet għal kollox dan il-format bi Grech isemmi kull settur iżda imkien ma jippreżenta jew jispjega miżura konkreta. Il-Gvern ippubblika id-dokument tiegħu ta' qabel il-budget iktar minn xahar ilu u l-ġurnalisti staqsew lil Bernard Grech għaliex dam daqshekk biex nieda tiegħu. Why is the Nationalist Party taking so long to release this pre-budget document with the budget on Monday? Bernard Grech kellu din ir-raġuni. Dan id-dokument kellu jiġi varat qabel illum ta' prezza illi din il-ġimgħa kien hemm żviluppi partikolari u li kellna nimmodifikaw anki it-timeline ta' meta stajna nvaraw.